Tlestew ix-xogħlijiet tal-bini taċ-Ċentru Ċiviku ġdid tal-komunità Tal-Fgura li se jibda jilqa' fih il-Kunsill Lokali Tal-Fgura. Iċ-Ċentru nbena kompletament ġdid fit-triq ewlenija Tal-Fgura wara li tul dawn l-aħħar 16-il sena inħass il-bżonn li tinbena binja għall-użu tal-lokalità. Is-Sindku Tal-Fgura Pier Dalli qal li parti kbira mill-ispejjeż ta' din il-binja €600,000 ingħataw mill-Fond tal-Iżvilupp u l-Ippjanar. Is-Sur Dalli qal li dan iċ-ċentru se jilqa' fih ukoll uffiċini għall-Aġenzija appoġġ, spazju sabiex l-artisti jesebbixxu x-xogħol tagħhom, sala u klassijiet tal-użu tal-poplu Tal-Fgura. Irridu nagħtu l-aqwa servizz fil-lokal Tal-Fgura b'aktar kumdità u aċċessibilità. Sfortunatament fil-Kunsill Lokali Tal-Fgura bħalissa m'għandniex dawn l-affarijiet nqsin minħabba il-fatt li fejn qed nabitaw bħalissa hemm it-Turġien u t-Torġa u t-Taraġ. Waqt żjara fil-binja l-ġdida l-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borg faħar l-impenn tal-Kunsill u stqarr li baqa' li rnexxilhom jaslu għal din ir-riżultat sabiħ. Qal li l-fond li minnu ġie ffinanzjat il-bini għandu bilanċ ta' €27 miljun oħra u appella lill-Kunsilli Lokali biex jagħmlu użu minnu. Spjega li l-fondi huma parti mill-flus miġbura mill-iskema ta' regolarizzazzjoni tal-bini u kontribuzzjonijiet għall-iżvilupp li jkun qed isir fil-lokalità. Ħafna drabi dawn il-Kunsilli kienu qed jersqu mbagħad bi proġetti ta' toroq. Issa l-fatt li l-Gvern se jkun qed jagħmel toroq qed iktar inserħu rasna li l-Kunsilli se jersqu quddiem proġetti ta' tisbieħ, ta' ċentri ċiviċi, ħalli jkollna lokalitajiet aħjar. Dr. Borg qal kif dawn il-proġetti jistgħu jkunu varji, minn ġonna sa' żoni ta' rikreazzjoni għal proġetti oħra għal benefiċċju tar-residenti. Preżenti għaċ-ċerimonja kien hemm is-Segretarju Parlamentari Chris Ġus u Silvio Parnis.